Lidia Avela.
Lydia Abela. Lodwa tajba minn Bormla u grazzi ta' dil-merħba sabiħa. Lodwa tajba minn Bormla u grazzi ta' dil-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Insellmilkom u nilqakom. Insellmilkom u nilqakom għal din l-attività politika. Insellem ukoll il dawk li qegħdin isegwuna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Issa nistieden lill-ewwel kellim tagħna biex jindirizza din l-attività politika. Is-Sindku żagħżugħ tal-Imtarfa Dale Heyman. Bonġu lil kulħadd, qatt ma stennejt li se nkun qed nindirizzakom hawnhekk. Jiena Dale, żagħżugħ li jenni membru fih dan iż-żagħżagħ Laburisti għal dawn l-aħħar 4 snin. Bla dubju ta' xejn li kienet din il-fera li tatni sosten imma mhux waħdi u eluf ta' żagħżagħ oħra. Għaliex rawmet fina mhux biss l-imħabba għall-politika, iżda fuq kollox l-imħabba lejn pajjiżna waqt li niddiskutu l-attivitajiet u t-temi kurrenti. Żgur mhux forsi li din il-fera kienet ukoll ta' għajnuna u kontribut sabiex inservi bħala kandidat għall-Kunsill Lokali. U llum mhux biss kandidat imma wkoll iżgħar sindku f'Malta għall-lokalità tal-Imtarfa. Min qalbi nirringrazzja lil kulħadd, mod speċjali l-imtarfin tal-fiduċja li wrew fija. Kienet kampanja ta' 7 xhur. 7 xhur ta' esperjenza sabiħa immens fejn mort għand kulħadd u smajt l-isfidi ta' kulħadd. Però llum aktar kommess minn qatt qabel sabiex nibdew nindirizzaw dawn l-isfidi flimkien miegħek, Prim Ministru. Billi nwettqu il-manifest elettorali sabiex verament ninsebħu belt il-ġmiel. Għaliex tassew nemmen li aħna żgħażagħ għandna mhux biss dritt, iżda fuq kollox id-dmir li nagħtu l-kontribut tagħna sabiex naraw bliet u rħula jagħmlu l-progress. Irridu nuru prova ċara li aħna żgħażagħ mhux maħniex interessati fil-politika, anzi aħna nafu x'iridu u nafu x'ma rridux. Ma rridux politika ta' firda, politika tal-blu u tal-aħmar, politika li ttajjeb tgħidlu ħażin sempliċement għax ikun hemm partit jew ieħor fil-gvern. Iżda aħna rridu politika tal-onestà, tal-umiltà u tal-għaqda. Għal-ispiċċa żmien li wieħed jistaqsi fejn huma l-Laburisti, imma aħna rridu l-għaqda
għax fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Aħna l-koll aħwa Maltin u għawċin. U għalhekk ejjew naraw dak li għadna u mhux dak li jifridna. U nżollmu l-ħolma u l-għenija tagħna tal-mobilità soċjali ħalli nimxu ferm aktar minn ta' qabilna permezz ta' tagħlim, taħriġ u xogħol għal livell ta' għajxin aħjar. Dan għandu jkun biss il-bidu u mhux it-tmiem. Għaliex aħna mimlijin tama u mhux bil-biża'. Għalhekk l-appell tiegħi huwa sabiex il-koll nirriflettu fuq il-messaġġ li tagħna l-poplu fl-elezzjoni li għaddiet. Ħalli nkomplu nibnu fuq it-tajjeb li hemm, però wkoll irridu nirranġaw fejn hemm bżonn. Fl-aħħar mill-aħħar għamlu kuraġġ u nħeġġixkom sabiex tinvolvu ruħkom. Għax il-politika bit-tajjeb u bil-ħażin kollu hija l-aqwa għodda sabiex wieħed itejjeb il-ħajja tan-nies. U l-żgħażagħ bħalli ngħidilkom ejjew magħna u naqdu magħna ħalli flimkien inkunu aħna il-protagonisti li nikbu l-istorja u nbidlu dan il-pajjiż għax ta' bil-ħaq demna hemm lajta tbaqbaq Malta l-ewwel u qabel kollox. Grazzi ħafna. Nistieden issa l-tieni kellim biex jagħmel l-indirizz tiegħu, il-Membru Parlamentari Ewropew Thomas Bajjada. Thank you. Grazzi minn qalbi, jien umilment grat għal fiduċja illi intom sliftuni. Et nilqa din il-fiduċja u nwedkom li se nrott lura ħidma b'saħħitha għal Maltin u l-Għawċin kollha. Grazzi minn qalbi. Fil-ġimgħat li għaddew flimkien għamilna kampanja elettorali importanti li bija il-poplu eleġġa ir-rappreżentanti tiegħu fil-Parlament Ewropew u fil-Kunsill Lokali. Dan kien mument importanti illi beħ deċidejna x'nixtiequ mill-Ewropa, x'nixtiequ mill-lokalitajiet tagħna fil-5 snin li ġejjin. Il-poplu ta' rebħa oħra lill Partit Laburista fil-Konsill Lokali wkoll b'mod b'saħħtu b'aktar minn 20,000 vot. U dan huwa mument li fih irridu nirrikonoxxu l-kisbiet tagħna imma wkoll irridu nifhmu r-riżultati. Min-naħa qegħdin naraw sitwazzjoni li forsi uħud tħossukom iddiżappuntati u nifhem f'dak ir-rigward il-frustrazzjoni u t-tħassib. Però ħbieb, dan huwa messaġġ ċar. Irridu nagħmlu aħjar, irridu nisimgħu aktar, irridu naġixxu b'mod aktar deċiżiv. U dan nistgħu nagħmluh għaliex qed nisimgħu. Nkunu nonqsu biss jekk noqogħdu ngħidu biss x'naħsbu. Issa huwa l-mument fejn nitkellmu kif se naħdmu flimkien biex l-għanijiet li jaqduna flimkien naslu għalihom ilkoll flimkien. U dan huwa mument ta' riflessjoni għal kampijiet politiċi kollha ġo pajjiżna. Dan kien vot li jindirizza in-nies x'jaħsbu fuq is-sitwazzjoni politika ta' pajjiżna ta' kull kulur. Jien dejjem tkellem dwar x'naħseb dwar dan kollu, hemm min bisħeħ li l-poplu jrid tiġdejt politiku f'dan il-pajjiż u flimkien nistgħu nindirizzaw il-kwistjonijiet kollha li qed jolqtu lin-nies u naħdmu biex nirbħu lura l-fiduċja tan-nies. B'hekk flimkien nistgħu insaħħu lill-moviment tagħna u nagħmlu moviment ta' għaqda, moviment ta' azzjoni u moviment ta' tama. U jien żgur ma ġejtx hawnhekk biex nagħllem lil ħadd minnkom, anzi nitgħallem minnkom ilkoll nista'. Li naf żgur li x-xjenza tista' tgħallimna ħafna. Żgur li xi darba mqar fuq television rajtu xi foresta li qiegħda taqbad, jinħarqu xi siġar, is-sejr daħna kbira, taqanqal il-biża' li din tinxtered. Però qatt ħsibtu illi dok il-ġamar illi jaqa' minn mas-siġar huwa dok illi jagħmel il-ħamri aktar fertili? U mhux għax irrejt lil xi foresta li taqbad imma naħseb il-ġamar
huwa li jerġa' jagħti l-ħajja lill-foresta wara n-nirien sabiex din tikber iżjed, sabiex din tibqa' mamra b'aktar siġar u arbuxelli tagħmel differenti. U mingħajr dak il-ġamar, dik il-foresta kieku tibda treq biex issejr deżert. U naħseb li fimtuni, mill-ġamar irridu nibdew, għax dak il-ġamar huwa minnu li nistgħu nagħmlu foresta li hija aktar ħajja. U dan mhux xi messaġġ ta' National Geographic, dan huwa messaġġ tal-ħajja. Messaġġ politiku għaliex il-politika hija l-ħajja ta' kuljum. Messaġġ ta' politika li tħares il-qudiem lejn il-futur. Nafu ma rridux li nsiru deżert bla ħajja. Imma se nistaqsu x'irridu li nkunu, x'partejt irridu li nkunu, x'pajjiż nixtiequ li nkunu, x'ġens nixtiequ li nkunu. U f'dawk it-tweġibiet killa kemm huma hemm ir-risposta x'inhu il-pass li jmiss. Jien maratona qatt ma għamilt sissa, imma dejjem qaluli li maratona ssejr pass pass. U l-ewwel pass fil-fehma li tiegħi huwa li nassiguraw l-għaqda. Għaqda ta' pajjiż. Għaqda dwar politika li tipproteġi l-ewwel liż-żgħir lil min jaħdem u jistinka. Għaqda li b'determinazzjoni iktar minn qatt qabel taffaċċja l-isfidi li għandna qudiemna. U l-ewwel pass biex naffaċċjaw l-isfidi huwa li ngħidu l-affarijiet kif huma. Illi ngħidu l-istorja tan-nies. Nitkellmu dwar dan mill-puntu di vista tan-nies stess. Għaliex hekk biss nistgħu niftehmu li nitkellmu dwar dok li nħissu fil-fond ta' qalbna. Dak ifisser li tkun awtentiku. U flimkien magħkom b'awtentiċità maż-żgħażagħ tagħna, mal-membru u l-komitati tagħna, mal-Prim Ministru tagħna Robert Abela nistgħu nibnu futur dejjem aħjar għal uliedna, futur li jġib tama liż-żgħażagħ tagħna, futur li jġib serenità għall poplu Malti u Awċi kollu. U l-elettorat tagħna messaġġ verament sabiħ li jeleġġa bosta żgħażagħ f'diversi lokalitajiet, sinjal li huwa elettorat illi huma nies illi jaħsbu fuq dak illi ġej, fuq il-futur, fuq xirridu għada, mhux fuq dok li ġara l-bieraħ. U rrid ngħid prosit kbira lil ħabib tiegħi Dale u li tkellem qablu lil ħafna u ħafna żgħażagħ oħrajn illi ġew eletti kemm il-Partit Laburista, kemm b'mod indipendenti kif ukoll minn partiti oħrajn. Proset mill-qalb u proset lil kull persuna li poġġa ismu fuq quddiem. Iltaqa' man-nies, ħareġ fit-toroq għaliex dik hija l-politika. U fuq kollox, dan kien messaġġ verament sabiħ lil dawk li forsi ħasbu illi żgħażagħ ma jinteressawhom minn xejn. Issa nafu li mhux minnu. Iż-żgħażagħ nafu li jridu vuċi, jridu jkunu preżenti, imma f'ambjent politiku aktar miftuħ, inqas konfrontattiv, aktar mibni fuq dialogu u ħsiebu fit-tibdil li neħtieġu fil-futur. Iż-żgħażagħ iridu politika li fija jistgħu joħolmu u jirnexxu. Ħbieb fi żmien li ġej se nkompli nara li mmur u nilħaq lil bosta Maltin u Awċin li jaħdmu fis-skiet il-bogħod mit-tinet u l-attivitajiet politiċi. Se nibqa' nkun hemmhekk magħkom fuq l-adba tad-dar mal-ħitan tas-sejjieħu fil-pjazza sferrajtuni f'dan l-aħħar żmien sabiex flimkien naħdmu fuq soluzzjonijiet li għandna bżonn għal dan il-pajjiż, soluzzjonijiet li minnhom nistgħu nieħdu azzjoni flimkien. Jien naspira li nkun il-pont bejnkom il-familji Maltin u Awċin u l-Ewropa, il-pont bejn iż-żgħażagħ Maltin u Awċin u l-Ewropa. Minkejja l-isfidi jien ottimist illi qudiemna għandna futur sabiħ. It-telat weqfin kemm huma weqfin. Nifhem li jistgħu jeqtgħuna qalbna, ngħid għalija l-kampanja qasira tiegħi ġieli qatat li qalbi, però meta jkollna l-kuraġġ, meta jkollna viżjoni, meta jkollna it-tama nistgħu naslu sal-quċċata tal-muntanja. Qatt ma għandna nitilfu t-tama, qatt ma għandna nieqfu noħolmu. Ejja nibqgħu nkunu motivati, ejja nibqgħu nkunu ffukati fuq dak li għaqadna flimkien. U dak li għaqadna flimkien hija l-viżjoni tagħna għal Malta aktar prospera, Malta aktar ġusta, Malta aktar inklusiva. Bl-appoġġ, il-kuraġġ u l-involviment dirett tagħkom nistgħu nagħmlu kisbiet kbar, flimkien nistgħu nelbu kull ostaklu, nitilgħu kull muntanja, niksbu kisbiet kbar flimkien. Dik l-istorja tiegħek għamilta tiegħi, dik issa hija l-istorja tagħna, storja awtentika, storja ta' tama, storja li tħeġġeġ liż-żgħażagħ, storja li tqanqal il-ħolm, storja li tħares il-qudiem lejn il-futur. Grazzi minn qalbi. Grazzi. Thank you.
Grazzi, issa nilqgħu magħna lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Grazzi Rialto, grazzi ta' din il-merħba verament sabiħa. Grazzi Bormla, grazzi minn qalbi tal-li tajtu fiduċja sħiħa lill-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-Kunsil tagħkom. Naturalment, ippermettu li nibda b'awguri lill-missirijiet kollha f'jum il-missier. Wara 6 ġimgħat illi nkunu flimkien, dalgħodu kelli grinta kbira biex nisbaħ hawnhekk fostkom u niġi nitħaddet magħkom hawnhekk biex nirriflettu dwar il-messaġġ illi bagħat il-poplu fit-8 ta' Ġunju. Messaġġ f'żewġ elezzjonijiet illi għalkemm taw riżultat differenti, kellhom nemmen ħaġa waħda illi kienet komuni. Sinjal li l-poplu iva irrid lill Partit Laburista fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Imma irid ukoll illi il-Partit Laburista illum il-Gvern jirrispondi ħafna aħjar għal prijoritajiet tiegħu. Dik ċara nemmen li huwa messaġġ ċar kristall dan. Daqskemm huwa ċar mbagħad illi s-soċjetà mhux biss qiegħda tinbidel, imma qiegħda tinbidel pass illi huwa maġġel ħafna. Miss ftit ma' dan il-messaġġ Thomas u xtaqt illi namplifika dwaru. Ħafna nies illum ma jivvotawx għal partit jew ieħor. Iżda jivvotaw għal dak illi jemmnu illi huma l-prijoritajiet tal-pajjiż u jażlu lil min huma jemmnu illi se jkun qed joffri l-aħjar għall pajjiż. U tkellim dwar dan waqt il-kampanja illi aħna is-sovranità tal-poplu naċċettawha u nirrispettawha dejjem. U r-rispett mbagħad turih minn kif taġixxi, mhux biss bid-diskors. U allura l-aktar prinċipju li nemmen illi rridu nistabbilixxu llum f'dan il-mument importanti huwa wieħed. Jekk hux se jkollna l-kuraġġ illi nġibu l-bidla illi qed jitlobna li nġibu dan il-pajjiż. U l-soċjetà qiegħda tinbidel, aħna bħala partit u bħala gvern irridu narfu dan biex dejjem mbagħad nibqgħu nirrispondu u nwieġbu għall-aspirazzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom. Dalgħodu stajt ġejt hawnhekk u noqgħod nagħmel analiżi. Nista' ndum ħafna nitkellem dwar x'nemmen illi huma l-messaġġi ewlenin illi joħorġu mir-riżultat elettorali, nista' noqgħod nitkellem ukoll dwar x'inhuma il-kawżi li għalihom il-Partit Laburista ma kisibx l-istess maġġoranza ta' sentejn ilu, konvint li intom ilkoll għandkom ukoll il-femiet tagħkom. Fl-aħħar jiem kelli opportunità ngħid illi nirċievi tant messaġġi mingħand nies, tant emails mingħand nies, tant komunikazzjonijiet diretti, kitbuli, kellmuni, fejn kulħadd ressaq il-qudiem il-punti, l-opinjonijiet diversi tiegħu. Kollha kemm huma validissimi. Taqra email, taqra messaġġ, ftit wara taqra email oħra illi tagħtik il-fehom opposta, it-tnejn ikunu riċerkati u it-tnejn ikunu mibnija fuq ħsieb illi tara kemm huwa maħsub u profond.
Pjaċir tiegħi naqrom għaliex mingħand kull wieħed u waħda minnkom nitgħallem dejjem. Huma wkoll xhieda ta' kemm il-Maltin kif qal Thomas qabli jinteresshom minn pajjiżhom, li għandhom dik l-imħabba biex lil pajjiżhom dejjem jibqgħu imexxuh il qudiem ta' kemm kulħadd irid jagħti is-sem tiegħu biex ikollna komunitajiet aħjar. L-istess rieda mbagħad għandu wkoll min fit-8 ta' Ġunju għamel għażla. L-għażla illi jibqa' d-dar. Kien hemm ħafna minn fost dawn il-persuni illi għamlu kuntatt miegħi u tawni ir-raġunijiet tagħhom għal din l-għażla. Imma huwa għalhekk ukoll illi meta naraw dan kollu, l-ewwel mistoqsija li rridu nagħmlu hi jekk hux se jkollna l-kuraġġ li nagħmlu id-deċiżjonijiet u l-bidliet meħtieġa. U r-risposta hemmhekk hija ċara, iva għandna dak il-kuraġġ, għandna dik ir-rieda, għandna dak l-entużjażmu meħtieġ biex nindirizzaw ir-realtajiet tal-lum. Li nifhmu narfu illi l-prijoritajiet ta' xar snin ilu mhumiex il-prijoritajiet tal-lum. Però li nbidlu il-prijoritajiet ma jfissirx illi ma nkunux gburin b'dak kollu illi flimkien ksibna sal-lum niżbaljaw anzi hekk ma nkunux gburin bil-bidliet pożittivi li minnhom iċ-ċittadini għadhom igawdu llum ta' kuljum. Anzi, illum nistgħu nitkellmu fuq prioritajiet differenti propju għaliex irnexxielna aħna dejjem nibqgħu nġibu bidliet pożittivi. Però dak laqqas m'huwa biżżejjed illum. Iva jien konvint illi n-nies jarfu x'kisbiet ekonomiċi kiseb pajjiżna, jarfu li pajjiżna ħoloq ix-xogħol u dak irridu nsostnuh. Jarfu wkoll il-ġid kbir soċjali li qed iwettaq dan il-moviment u l-qabża fid-drittijiet ċivili illi rnexxielna nġibu. L-poplu dan kollu jirrikonoxxih. Imma qed jgħidilna b'mod ċar ukoll li minna jistenna aktar u aħjar. Dak illi qabel kien fuq nett fil-lista tal-prijoritajiet tan-nies issa nbidel. Għaliex l-għażliet li għamiltu intom, aħna dejjem irnexxielna nirriflettuhom fit-tmexxija tagħna. U għaliex allura dak il-prijoritajiet indirizzajnihom. Jien ngħid li anke qabel il-pandemija kien ċar diġà, kien hemm sinjali ċari diġà illi l-prijoritajiet tan-nies kienu qed jinbidlu. U nemmen imbagħad ukoll li l-pandemija waslet biex dik it-tendenza ssaħħet. Iva l-poplu jrid ġid ekonomiku dik ċara. Imma dak il-ġid illum irridu nirriflettuh fil-kwalità tal-ħajja. U tirriflettih fil-kwalità tal-ħajja mhux biss b'kemm jibqa' flus fil-but tan-nies. Jiġifieri ħa nagħti eżempju konkret, mhux biss li jkollok impjieg biex iddaħħal il-paga, imma karriera li stinkajt għaliha. U li tħallilek ħin ta' kwalità għall-familja u livell tajjeb biex tgħix bih. Mhux biss drittijiet ċivili, imma sens akbar ta' rettezza, korrettezza u ġustizzja fejn jiena nemmen li għandi nħossni parti mid-deċiżjonijiet li qed jittieħdu. U huwa għalhekk li fil-waqt li l-manifest Malta flimkien joffri bażi mill-iktar b'saħħitha ngħid, imma anke f'dak il-manifest il-prijoritajiet li joħorġu minnu issa rridu dejjem nimbuttawhom aktar lejn l-avvanz ambjentali u soċjali li joffri dak il-pjan importanti. U l-bidla mbagħad irridu nidħlu għaliha b'kuraġġ u kuraġġ kbir f'kull livell. U ħankun ċar ukoll biex ħadd ma jifhem li jien qed nipprova nfarfar minn fuq, ilaqqas xejn. Il-bidla fil-mentalità tibda minni l-ewwel wieħed. Li rrid nibqa' inwieġeb lejn l-aspirazzjoni tagħkom b'umiltà. U kif diġà samt ma' ħafna minnkom li kellmuni bl-aktar mod frank
fil-imkien jiena nixtieq u rrid li jibqa' jkollna diskussjoni li tkun waħda mill-aktar libera. U mbagħad dik il-bidla fil-mentalità trid tkompli fil-ministri, fis-segretarji parlamentari, fil-gvern kollu, fil-Partit Laburista, fl-istrutturi kollha tal-Partit Laburista. Ma nistgħu nieħdu for granted lil ħadd u lil xejn. U dan ta' bħalissa huwa proċess li l-Partit Laburista għadda minnu diversi drabi. Ħafna drabi kienet wara telfiet elettorali jew wara snin twal fl-oppożizzjoni. Hemm min mbagħad lillum anke waqt li qed nitkellmu hawn illi huwa euforiku. Wara telf elettorali dan dik biċċa tiegħu u biċċa tagħhom. Jien illum jumejn biss wara li sar magħruf li l-poplu tagħna rebħa ta' aktar minn 20,000 vot qed ngħidilkom, qed ngħidulkom hawn aħna ġejna biex nisimgħu, hawn aħna li rridu nisimgħu aktar, hawn aħna mhux għalina nfusna imma għalikom. Iva llum irridu nuru l-istess saċċa r-riforma li kellna meta kollna nitolbu l-fiduċja tal-poplu mill-oppożizzjoni. Il-vantaġġ huwa li dan hu proċess li llum nistgħu nagħmluh minn pożizzjoni aktar b'saħħitha. U dak li ngħidu ma jkunx biss diskors, imma nattwawh biex tarawh u tħossuh imbagħad tiġġudikaw intom. U aħna dejjem nirrispettawh dak il-ġudizzju. Hemm fejn diġà bdejna u dak il-poplu japprezzah u apprezzah għax kieku ma tanix maġġoranza. Saħansitra maġġoranza assoluta fl-elezzjoni tal-kunsilli lokali. Imma l-poplu qed jgħidilna mhux biżżejjed dak. Il-poplu qed jgħidilna ċaru tont li jrid tiġdid u riformi u mhux biss kontinwità, li jrid aspirazzjoni ġdida u mhux biss sodisfazzjon bli sar, li jrid iħares lejn għada u mhux jistrieħ fuq il-bieraħ. Issa sta għalina biex dik is-sejħa tal-poplu nwieġbu għaliha u nirrispondu għaliha u naġixxu dwarha. Jien qiegħed hawn qudiemkom illum biex inwieġeb għal dik is-sejħa. Il-landscape, ix-xenarju politiku ta' pajjiżna qed jinbidel. U aħna dak mhux biss irdu nifhmuh imma nħadnuh. Għax dal-partit mill-bidu net tiegħu emmen illi l-poplu dejjem għandu raġun. Biex tkun il-partit tal-ħafna, il-gvern tan-nies, trid mhux biss tisma' imma temmen inti stess b'mod sħiħ f'dak illi jridu n-nies. Irridu iktar minn qatt qabel inkunu inklusivi, irridu aktar minn qatt qabel niftħu il-bibien għal kulħadd. Aktar minn qatt qabel irridu nifhmu li ma hawn ebda diskussjoni li m'għandix issir. Forsi fl-aħħar ġimgħat kien hemm min pubblikament ma qabilx magħna, miegħi l-ewwel wieħed. Kien hemm min ikkritikana bl-aħrax. Kien hemm min anke forsi ħadem favur kandidati li ma kinux fuq il-lista tal-Partit Laburista. Lil dawn in-nies ngħidulhom fejn inqasna tkellmu magħna wejdulna, imma aktar minn hekk kunu parti mill-bidliet li intom temnu fihom u li għandu bżonn dan il-pajjiż. Daqskemm irridu riformi u daqskemm in-nies iridu riformi, il-messaġġ tan-nies kien wieħed ċar ukoll huwa wieħed favur illi jridu dixxilpina u ġustizzja u jridu riżultati u mhux biss regoli fuq il-karta. Ma dan mbagħad il-ħidma illi rridu nwettqu flimkien nemmen illi tkun igwidata minn prinċipju wieħed fundamentali illi jgħaqqad dal-prinċipju lil kull wieħed u waħda minna, lill-ministri, lill-membri tal-gvern, lil kull wieħed li jirrappreżenta l-Partit Laburista u lilkom illi militajtu fil-Partit Laburista matul iż-żmien, lilkom li vvutajtu lill-Partit Laburista u lilkom ukoll li din id-darba iddeċidejtu illi tibagħtu messaġġ bil-vot tagħkom. Lilkom il-kumplament
tal-Awċinu Maltin li votajtu lil xi partit ieħor, jew saħansitra qatt ma votajtu lil Partit Laburista. F'dak kollu li nagħmlu, f'dak kollu li niddeċiedu, rridu nistaqsu domanda li għalija hija fundamentali. X'inhu l-aktar ta' ġid għal uliedna? Id-deċiżjonijiet li nieħdu llum kif se jimpattaw lis-soċjetà ta' 3, 5, 10 snin oħra u lil hinn minn hekk ukoll kemm se nħallu lil dan il-pajjiż aħjar għal ta' warajna u kemm se naraw titjib fil-kwalità tal-ħajja ta' uliedna u ta' uliedna. Jien nemmen illi żmien li ġej huwa kruċjali. Matulu se nkunu qegħdin inkomplu niġġeddu. U nkomplu niġġeddu għaliex? Biex inkunu f'qagħda aħjar biex inkomplu wettqu. Se nkunu qegħdin inwessew il-ħidma tagħna man-nies biex niltaqgħu u nitkellmu ma' kemm jista' jkun minnkom biex naraw ukoll enerġija ġdida tissieħeb fil-Partit Laburista. Ta' nies li mmilitaw għall-ewwel darba fil-Partit Laburista fl-aħħar elezzjonijiet kellna ħafna minnhom ta' nies li mhux neċessarjament jaqblu magħna f'kollox iżda li għandhom l-idejat it-tajbin għal pajjiżna, rajt żgħażagħ ġodda madwar kandidati tagħna illi taw kontribut enormi, taw enerġija ġdida u anke ħsibijiet differenti. Rajt żgħażagħ illi pparteċipaw fl-elezzjonijiet, Thomas Daniel, tnejn minn dawk illi telgħu, Marja Sara ukoll li kienet l-ewwel elezzjoni tagħha li fil-Partit Laburista tiela mill-Eruq, Stephen Lowe li wara il-kompetenza tiegħu u li tkellem fuq it-tiġdid illi jrid ikollna li issa wkoll irid ikun parti integrali minnu, Clint Flores illi huwa tifel Bormlis li l-partit jifhmu u jħobbu, il-Jesmond Marshall, il-Jesmond Bonello li taw ħafna lil dan il-partit permezz tal-kandidatura tagħhom u nistedinhom jibqgħu joffru il-ħidma tagħhom u lil Claudette, mara tal-Azzar li lil dan il-partit tagħtu aktar milli ta' u li fadlilha ħafna x'toffri. Nixtieq ukoll insellem lil Alexa Ġussaliba li kiseb riżultat sabiħ ħafna għalih u anke għall-Partit Laburista. L-istess ukoll imur għall-kandidati kollha żgħażagħ u ġodda għall-kunsilli lokali lil dawk eletti, lis-sindki ġodda, lil dawk li ma ġewx eletti wkoll, postkom fostna u postkom illi tixprunaw il-bidliet illi huma meħtieġa. U rridu nsibu l-mezz ukoll mbagħad biex lil dawk li 20,000 li jażlu illi ma jipparteċipawx fil-proċess elettorali mhux biss nifhmu l-għażla tagħhom imma nbidluha u nbidluha billi nikkonvinċuhom. U għalhekk illi l-appell finali tiegħi tal-lum huwa wieħed. Kunu magħna fit-twettiq ta' dak li huwa sewwa, dak li huwa mistenni minna, dak li huwa fl-interess tan-nies tagħkom u ta' pajjiżna u ta' wliedna. Il-messaġġ tal-elezzjoni smajnieh. Il-poplu irid gvern li jkun aktar tan-nies, gvern li mhux jaqdi imma jservi. Jien din ir-rieda tal-poplu irrid iwettaqa magħkom, inaqdu magħna biex nimxu din it-triq tal-bidla flimkien. Għax il-messaġġ tagħna matul il-kampanja elettorali kien illi s-saħħa fidejkom u s-saħħa mhux meta tivvotaw biss imma anke meta tibatu il-messaġġ. Għalhekk is-saħħa kienet għada u se tibqa' fidejkom. Grazzi talli se tkunu parti mill-futur sabiħ li għandu dal-partit u dan il-pajjiż. Grazzi. Grazzi. U b'dak id
bid-diskors wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Grazzi tal-li kontu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.